Fost diversi sfidi li qed jaffaċċja s-settur edukattiv, in-nuqqas tal-LSEs tibqa' sfida ewlenija. Problema li ilha dawn l-aħħar xhur iżda l-ebda soluzzjoni għadha ma nstabet min-naħa tal-Gvern. Ajra l-fatt li saret sejħa biex jiġu ingaġġati aktar LSEs. Din il-problema kien ikkonferma ħielna l-Ministru tal-Edukazzjoni nnifsu ġimgħat u daqs xahar wara l-istess Ministru għadu mingħajr soluzzjoni għal dan in-nuqqas tal-LSEs li għadu qed iserra fuq is-sejħiet. Nikkonferma dak illi għad fil-ġimgħat illi għaddew li għandek proċess ta' ingaġġ illi huwa hemmhekk huwa miftuħ. Diversi ġenituri u edukaturi li tkellmu magħna spjegawna kif studenti bi bżonnijiet speċjali qed jispiċċaw saħansitra jitilfu l-lezzjonijiet. Iżda kemm il-Ministru tal-Edukazzjoni u anke l-Ministru tal-Inklużjoni ħarbu milli jindirizzaw din il-problema reali. Għaw studenti li qed jitilfu lezzjonijiet minħabba din raġuni. Jiena informata lill-Ministru tal-Edukazzjoni u hands-on ukoll fuq is-sitwazzjoni. Mhijiex kwistjoni li studenti jitilfu l-lezzjonijiet, il-kwistjoni hija li tgħinu fil-perkors edukattiv tagħhom. M'hawn studenti li qed jitilfu lezzjonijiet. Jiena qed nara studenti li bħallum qegħdin ikollhom l-opportunità li fejn ma jistgħux jkomplu fis-sistema edukattiva noħolqulhom dawk l-ispazji li huma jistgħu jingħataw fulfillment fil-ġurnata tal-iskola tagħhom ukoll. Irdu nkomplu naħdmu biex fejn hemm każijiet bħal dawn indirizzaw. Minkejja kollox l-ebda minn dawn il-Ministri ma wassal soluzzjoni prattika nuqqas tal-LSEs. Nirrikonoxxu wkoll li din hija professjoni illi ma tistax tfaqqasha f'sekonda wkoll. Hija kif stajtu taraw dalgħodu commitment. Il-problema fl-iskejjel tant kibret li diversi tfal li suppost ikunu qed jibdew il-kinder spiċċaw ma jistgħux jattendu skola minħabba li m'hemmx biżżejjed LSEs. Dan apparti li studenti oħra wkoll qed isibuha diffiċli jkomplu b'mod regolari bl-istudji tagħhom.